Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Chris Fern għamel l-ewwel żjara tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista minn wara li ġie elett fil-kariga s-Sibt li għadda. F'din iż-żjara waltaqa' mal-ħaddiema taċ-Ċentru Nazzjonali fejn irringrazzjahom tax-xogħol kbir illi jagħmlu ta' kuljum. Għandna ħafna ħaddiema dedikati ħafna fil-kwartieri, kemm dawk li huma impjegati hawnhekk u anke numru ta' volontiera, anzi numru kbir ta' volontiera. Minn daw kollha nirringrazzjahom minn qalbi tax-xogħol kbir li jagħmlu, naf li ħafna drabi jaħdmu ħafna żjed mill-ħinijiet li huma impjegati għalihom. Fern tkellem ukoll dwar il-kariga ta' deputat mexxej u l-irwol li din il-kariga ġib magħha, jiġifieri dik ta' deputat Prim Ministru fl-istess ħin li jibqa' Ministru tas-Saħħa. U apparti li nkun deputat Prim Ministru, nkun ukoll il-Leader of the House, ġifieri nħossib il-xogħol leġislattiv, l-aġenda leġislattiva tal-Gvern fil-Parlament. Imma wkoll jiena parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u flimkien mal-kollega tiegħi Chris Cardona li huwa deputat mexxej l-affarijiet tal-partit, rrid li l-preżenza tiegħu tad-delegati tkun iżjed tinħass fil-kwartieri tagħna u għalhekk kien hemm l-uffiċċju tal-kwartieri ġol Ħamrun nkun qed naħdem mod regolari. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fern għadda messaġġ lil ħaddiema u l-volontiera li jaħdmu miċ-Ċentru Nazzjonali, lid-delegati u lill-attivisti kollha tal-partit. Minkejja li erbaħna żewġ elezzjonijiet, però rridu nibqgħu viċin in-nies, rridu nibqgħu nuru li aħna partit li dejjem qed jinbidel, dejjem qed ikollna soluzzjonijiet ġodda l-problemi li jinqalgħu biex bekk nżommu ruħna aġġornati u nżommu ruħna partit rebbieħ.